Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil attakka bl-aħrax l-investiment tal-American University of Malta fin-nofsinhar ta' Malta. Jien nixtieq niddikjara li l-Oppożizzjoni qiegħda toġġezzjona. Dak li Simon Busuttil tkellem kontrih huwa investiment ta' iktar minn 100 miljun euro li għandu jara l-ftuħ ta' università ġdida li se ġġib lejn Malta eluf ta' studenti minn madwar id-dinja. Busuttil qal li għandu diversi oġġezzjonijiet, primarjament dik ambjentali. Qal li l-Gvern messu kkunsidra ż-żoni tal-Isptar San Luqa, iż-żona tal-Petroleum Division u l-eks fabbrika tad-Dawti. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministri Leo Brincat, Chris Cardona u Evarist Bartolo kien spjegat kif dawn mhumiex siti vijabbli. Fil-fatt hemm sejħat interess għall-investiment mediku ta' 200 miljun euro fl-Isptar San Luqa u fil-waqt li l-proċess għall-eluq tal-impjant tal-gas f'Birzebbuġa, ir-riġenerazzjoni tal-posti hija xi ħaġa li tieħu snin. Il-proposta ta' università minflok fabbrika tad-Dawti fl-imrieħel mhix adekwata u lanqas fin-nofsinhar ta' Malta. Ma il-reġenerazzjoni tas-Sawt nemnu li hija xi ħaġa importantissima u b'dak li qed jipproponi il-kap tal-Oppożizzjoni frankament huwa inkwetanti għas sempliċi raġuni li kont nistenna li fil-press conference tal-lum Dr. Simon Busuttil kien se joffrilna soluzzjoni. Illum wera biss li huwa il-problema mhux is-soluzzjoni. Il-Ministri kienu qed jitkellmu quddiem l-impjant ta' dranaġġ ta' Barkat. Dan imbena mal-istess kosta bejn Witilajn u x-Xajra fuq 60 tomna art barra miż-żona tal-iżvilupp fi żmien il-Gvern ta' Simon Busuttil. Argumentaw li bħalma kien bżonn już l-impjant ta' dranaġġ hija bżonn juża l-Università. Fuq kollox dan ma kienx l-uniku żvilupp barra ż-żona ta' żvilupp fi żmien Gvern Nazzjonalista. Ħafna minnu kien għal spekulazzjoni mhux proġetti ta' fejda. Dak iż-żmien Busuttil ma lissinx kelma waħda. Dr. Busuttil fi żmien George Policino kien estenda b'mod eżaġerat iż-żoni tal-iżvilupp. U dan mhux għall-investiment bħal dan imma għal bungalows u appartamenti. Inti dak iż-żmien fejn kont? Jiena kont membru fil-Parlament Ewropew. Biex jattakka l-investiment, Busuttil qal li dan mhux proġett edukattiv. Iżda klawżola fil-ftehim li sar bejn il-Gvern Malti u investituri tgħid li kieku kellu jkun il-każ li ż-żona ma tintużax għal skopijiet edukattivi din terġa' tirritorna f'idejn il-Gvern. Jekk jogħġbok għandi mistoqsija oħra. Konxju illi fil-Heads of Agreement hemm klawżola li tgħid li jekk l-art ma tintużax għal skop edukattiv din tingħata lura l-Gvern. Jekk l-art ma tintużax għal skop edukattiv din tingħata lura l-Gvern. Proset għalik. Fl-aħħar ġimgħat kienu bosta negozjanti u ċittadini ta' Marsa Scala li tkellmu dwar il-benefiċċju ekonomiku li jġibu magħhom l-eluf ta' studenti. Staqsejna lil Busuttil dwar dan u din id-darba ma weġibx. ċaħtiħor? Allura kontra li jiġu Malta 4,000 student? Kontra li jiġu Malta 4,000 student?